Eżatt, ġifiri li jina għandi aptit platta ġin u najt li ma noħdux għax edha fuq dieta. Dik hija żbaljata. Kemm se nieħu għaġin u kif se nagħmlu? Eżatt, ġifiri jekk m'għandniex kundizzjoni medika x'għandek min? Eżatt. Il-tabib, il-professur jgħidu evita l-ġin inti għal-każ partikolari tiegħek. Da bħalma naf min jien u meta kont smajt ta' xi 10 snin ilu tbellaħt, naf każijiet illi ma jistgħux jiklu brokkoli. Issa jekk hawn ħaxix illi huwa sustanzjuż huwa l-brokkoli. Imma għalhekk id-dinja sabiħa in a way illi tanti varjata, mela f'każijiet partikolari hemm dietitian hemm tabib li jista' jgwidana. Għal pubbliku in ġenerali m'għandna għalfejn nevitaw xejn diment li l-porzjoni kun żgħir. Iwa hemm guidelines bħal pereżempju aħjar nafas iktar fuq il-proteini milli fuq dawk li ngħidulhom trans fats, eżempju, ġifieri daw ix-xaħmijiet illi huma artifiċjali illi jżiduhom ma' ċertu ikel. U tajjeb ukoll illi jekk jiena mort is-supermarket u minn għalija ħan nixtri fruit juice nara minn wara kemm fih anka zokkor. Għax jiena minn għalija ngħid qed nagħmel sewwa u fruit juice ħanġib mhux pereżempju soft drink. Però kultant iġib għajnejk wara u id-nejk. Tara x'kemm fih. Eżatt. Mela dak li jkun tajjeb ngħidulu. Meta ndawru aħna il-prodott. U ejja ngħidu li dak il-prodott fih 200 milliliters. Tajjeb 200 ml. U fuq it-tabella ħajajdlek pereżempju, for every 100 ml, mela per 100 ml, da fih pereżempju 12 grams of sugar. Alright. Ta' qed ngħidu illi jekk għal kull 100 millilitru għandu 12 gramma zokkor, f'dawk il-200 ma da għandu doppju. Għandu mal-24 gramma zokkor. Issa, jekk nagħmluhom division by 4 roughly, mela jekk nagħmel 12 division by 4, da isu qed jgħidli illi għal kull 100 millilitru għandi 3 kuċċarini zokkor. Jiġifieri b'kollox għandi 6 kuċċarini zokkor f'dak il-prodott. U jkun hemm min jgħidlek jien ma nieħux zokkor mal-kafè, jien ma nieħux zokkor mal-kumplament. Minti minn għalik qed tieħu xi fruit juice u tkun qed tieħu ruxma ta' zokkor minn hemm. Da l-istess ħaġa bis-cereal filgħodu, jiena nieħu cereal filgħodu, ma kontx cereal. U mhux biex inwewer lin-nies mill-fruit juices jew biex nagħmel reklam ħażin, imma għall-edukazzjoni jiena aħjar niċċekkja x'hemm fuq wara, għax fuq quddiem jistgħu anke jiktbuli pereżempju fat loss juice. Da ħadd mhux jgħidhom xi jsemmu l-prodott. Mela, biex aħna nirġgħu niltaqgħu m'għandhomux però biex nagħlqu il-porzjon. L-ewwel qabel kollox. Il-porzjon. Nistgħu minn issa stess minn waqt il-programm. Il-porzjon minn hemmhekk irid nibda u li niċċaqlaq ftit. Niċċaqlaq tal-mod li nieħu gost. U x'inhu? Li niċċaqlaq li nieħu gost. Aħna nerġgħu nkunu miegħu m'għandumux, però naturalment anke fuq il-waqt il-programm branċi kompletina l-pariri ħalli nonqsu b'mod san min jixtieq jonqos. Proset. Grazzi ħafna lilek.